Falliment tal-missija. Editorjal li ħareġ b'saħħtu kontra l-abbuż tal-poter u l-falliment tal-gvern ta' Roberta Bela. Il-ġurnal Times of Malta fil-ħarġa tal-ħamis ifakkarna fil-lista ta' personaġġi li kienu involuti fis-serqa tal-isptarijiet. Mill-eks Ministru Konrad Mizzi għall-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-ħabbi u l-kontinuità tal-Prim Ministru Roberta Bela, kollha involuti fid-dil skandalus ta' tliet li ġie jiswa lil pajjiżna aktar milli qatt ħsibna. b'400 miljun euro li weħidhom marru għand Vital u Stewart Healthcare, flus li ma jinkludux il-pagi tal-ħaddiema kif kien jgħid Roberta Bela. L-editorjali jistqar li fil-waqt il-kawża fil-qorti għadha trid tinqata' huwa ċar li membri fih dan il-Gvern Laburista abbużaw mill-poter tagħhom tant li tajru t-taxxi tal-Maltin u l-Awċin minflok użaw dawn il-flus għal settur tas-saħħa iktar b'saħħtu. U fid-daw ta' dan l-ebda persuna ma resqet il-qudiem u rrefet ir-responsabilità ta' dak li seħħ. Buħut mill-ministri li kienu qed iservu taħt il-Gvern ta' Joseph Muscat u li vvutaw favur dan id-deal skandalus għadhom sal-ġurnata tal-lum isservu fil-Gvern ta' Roberta Bela. L-editorjal tat-Times ifakkar li ma sar xejn mill-Prim Ministru nnifsu biex indirizza dak kollu li kien ġie żvelat fl-aħħar jiem. Bin-nies ftit li xejn għadhom jafdaw il-kredibilità ta' Bela u sħabu. L-editorjal jalaq billi jfakkar li huwa dmir ta' Roberta Bela li jassigura li dawk kollha involuti fid-deal skandalus ta' l-isptarijiet jinżammu responsabbli u jittieħdu l-azzjonijiet meħtieġa. Jekk ma jsirx hekk, id-deal tal-isptarijiet se jibqa' jaffettwa b'mod negattiv lill-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna.